Ima taddix minajri u jien ma naddix minajra. Hekk stqarr ir-raġel ta' mara li għal dawn l-aħħar 5 snin għandha id-dimensja. Fix-xahar dedikat għad-dimensja iltqajna ma' Alfred De Giorgio li llum ħajtu jqattaħħa jieħu ħsieb lil martu Mary. Huwa spjegalna kif indunaw li martu għandha d-dimensja wara li bdiet tagħmel affarijiet li beda jħoss li ma kinux normali. Il-mara bdiet tinsa ċerti affarijiet u bdiet anke titfixkel anke l-affarijiet personali tiegħi kienet taddihom lit-tifel flok ittihom lili. Allura meta bdejt nara dawn l-affarijiet u li bdiet tinsa wkoll, meta bdejt nara dawn l-affarijiet, mort għand it-tabib tal-familja illi rrekomandatni għal professur partikolari. Huwa spjega kif sab ħafna għajnuna anke saħansittra minn ħabib tiegħu li jisilfu l-għalqa sabiex imur jistri hemmhekk flimkien ma' martu. Madankollu stqar kif ma' kull ġurnata li tgħaddi is-sitwazzjoni issir dejjem iżjed diffiċli minħabba t-toqol li ġġib magħha id-dimensja. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar il-ħajja titqal imħabba il-kura li tittieħu il-mara mħabba d-dimensja. Bħalissa infatti miskina wkoll anke tbati biex timxi li saqajja diġà qed iċedu xi naqra. Wara 56 sena ta' żwieġ spjega kif għalkemm il-ħajja mhux dejjem kienet wartu żgħar, it-tnejn baqgħu dejjem ifittxu lil xulxin sal-lum il-ġurnata. Għalilna kif illum qiegħed jiddedika ħajtu jieħu ħsieb lil martu biex xewqa li jkun jista' jibqa' jagħmel dan sal-aħħar nifsijiet ta' ħajjitha. U naħseb li kellna dawns iktar milli kellna ups biex ngħid hekk. Imma dejjem tfaċċejnihom flimkien u għadna close ta' xulxin. Ej ma toqgħodx mingħajri, aqqas minn kamra l-oħra, ma toqgħodx mingħajri. U jien ma noqgħodx mingħajra naqas, jiġifieri kan iċċaqlaq jien se tiċċaqlaq jekk se tiċċaqlaq jien se niċċaqlaq jien, jiġifieri. Huwa nnota kif iċ-ċentri ġodda ta' respite tal-persuni bid-dimensja u li ser jiftħu bil-lejl u binar fl-imtarfa u aktar il-qudiem anke f'Ħalsafi ser joffru soljiev importanti ħafna lill-qraba li jaħdu ħsieb persuni li għandhom id-dimensja. L-infermiera mid-Dementia Intervention Team, Roberta Attart Farrugia, innotat kif huwa importanti li kull min ikollu bżonn xi għajnuna relatata ma' din il-kundizzjoni ifittex l-għajnuna minnu fih. Dak li jkun min ikun iktar irid iktar informazzjoni fuq dimensja u servizzi jista' jċempel fuq il-National Dementia Helpline fuq in-numru 1771 dan huwa numru medi minn nurses 24 hours u jkunu jistgħu jiġu kwitati skont il-bżonn.